Tliet Bajjiet f'Għawdex ingħataw il-Bandiera Blu li se tassigura l-kwalità u s-sigurtà tal-bajjiet. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri qal li dawn il-bajjiet huma Ħondoq ir-Rummien, ir-Ramla l-Ħamra u ta' Marsalforn. Dan huwa importanti għalina għaliex dan huwa ċertifikat mhux biss ta' kwalità għolja tal-ilma baħar f'dawn il-bajjiet, iżda wkoll li jfisser li hemmhekk hemm ċertu standards ukoll anke fejn tidħol aċċessibilità u ndafa. Attard li huwa rappreżentant Malti għall-Bandiera Blu spjega xi tfisser meta bajja tibda tajjar din il-bandiera. Wieħed irid iqis li l-Blue Flag għandha investiment fejn il-bajja tagħmel aktar safe ħalli dak li jkun qed jom bil-kumdità u f'dawk il-bajjiet li huma popolari ħafna. Allura qed toffri lifeguards, qed toffri faċilitajiet għal nies b'diżabbli. Attard kompla jispjega li din iċ-ċertifikazzjoni ġur magħha diversi regolamenti li jżommu s-saħħa u s-sigurtà ta' dawk kollha li jiffrekwentawhom fiċ-ċentru ta' kollox. Għandek ukoll il-Code of Conduct x'wieħed jista' jagħmel u ma jagħmilx. Pereżempju, waħda mir-raġunijiet li fil-Blue Flag ma jħallux klieb mhux għaliex il-Blue Flag ma tħobbx il-klieb, imma għaliex qiegħed tagħti garanzija li r-ramel ma ssibx ħmieġ ta' ħlejja oħra mhux bil-force klieb li jistgħu ikun hemm tarbija qed tilab fir-ramel u taqbdu wkoll.